Il-programm tal-lum mill-Għalqa tad-Dar ħan nitkellmu fuq il-qarabali. Pjanta interessanti ħafna, għandu ovvjament valur nutrittiv minna nifisa, imma li interessana hawnhekk flimkien ma' Lino Ċini, bidwi organiku, ħan nitalmu, ħan nippruvaw nifmu, nieħdu nisirqu ftit minn Lino kif nistgħu nkabru għad-dar. U hawnhekk qed nara iż-żerrija li inti ħadd mill-pjanti tiegħek stess. Ekku, iva, mhux se tisraq li ta' jiena informazzjoni, inti jelek l-informazzjoni. Iva, dinha biex tieħu ż-żerja faċli ħafna. Meta tkun qed tikber u tara frotta jew qarabalija sabiħa, tgħidilha ħalli għaż-żerrija u ma taqtaħħiex. Tibqa' hemm sakemm tispiċċa l-pjanta. Tisfar u tixxotta, mbagħad taqtaħħa il-pjanta tiġborha u taqsamha u tieħu ż-żerrija. Tnixxifa u jkollok biex tiżra l-qudiem. Issa dawn meta tiġi biex tiżra, idealment tiżra 2-2. Tagħmilhom minn bedin qisu dawk il-30-35 ċentimetru għax tikber il-pjanta, allura tittaħseb qed nipprova nikkalkula bil-pulzieri. Trid tagħmilha daqs piet u nofs bejn waħda oħra. Iva, tagħmilhom 2-2 imbagħad meta jikbru, idealment tħallija fuq waħda. Tħalli l-aħjar pjanta sabiħa l-oħra taqlaħha. Dik jgħidula turmundom bil-Malti. Kif tajda? Turmonda. Turmonda, iva, dik li ma tkunx daqshekk sabiħa taqlaħha u tħalli dak li sabiħ. Miskina. Ma l-ħajjek dejjem biex kollox hekk. Iva, mbagħad tibda issa dawna l-qarabali għax anke jikber fil-bali bingħajr ilma, sintent trid tissaqqi. Imma mhux daqstant ammont fil-bidu sakemm jirpiljaw dan tieħu ħsiebu. Imma ma bit-tira stess tibqa' tikber il-pjanta. U naħseb il-kelma bali għalhekk minn hemmhekk ġejja. 99% m'inhiex ċert 100% ma probabbli. Għaliex kien jikber fil-bali. Issa meta nistgħu niżiraw u kemm jidum biex jikber? Mela kif semmejt il-perjodu tar-rebbija u anke fil-bidu tas-sajf. Tista' tieħu wiċċ ukoll. U mbagħad terġa' li jidħol Settembru terġa' tiżra u tibda bil-proċess. Biex 3 darbit fis-sena jew darbtejn? Tieħu. Le tieħu 3 darbi fis-sena, il-ħajja tagħha qasira imma qed riżultat tajjeb ta' kull darba. Issa aħna qed ngħidu tiżra madwar Marzu fir-rebbija, f'nofs ir-rebbija. Fir-rebbija. Bikrija din il-pjanta, waħda mill-aktar bikrin. Mentri pjanti oħra ġeneralment tħalli April jidħol. Din għall-aħar ta' frar Marzu tibda taħseb biex tiżraħħa. U kemm iddum mela biex tigbrilna? Xahrejn u nofs tibda tal-frott. U kemm tagħmel frott? Waħda jew ħafna? Tagħmel ħafna. U tlaħqu f'daqqa, jiġifieri jekk inti rajt waħda qarabalija llum, jaf tmur l-għada tajt ħanaq tagħha għax il-progress ikun maġġel. M'għandix ħajja twila ħafna l-pjanta. Dina jaf jgħaddi xahar wara li bdejt taqta' il-frott u tkun daqshekk ta' jiġifieri anzi xahar forsi żammilek ħafna. Mela x'jattakka, x'inhu kontrija? Ġeneralment ikollok riżultat tajjeb tagħha. Ikollha għedewwa, imma naħseb ġeneralment bi ftit kubrit telimina is-salva. Mela, grazzi Lin, grazzi tal-informazzjoni, hawnhekk għandna iż-żerrija nistgħu nużaw mill-pjanti tagħna stess, mill-frott tagħna stess biex ikollna żerrija u dejjem kull sena jerġa' jkollok u għaldaqstant prodotti ieħor li niżeraw id-dar u nibqgħu napprezzaw ukoll ix-xogħol li jagħmlu l-bdiewa biex iwasslulna il-ħaxix id-dar. Nistidinkom biex terġgħu tkunu magħna miegħi u Lino għal programm ieħor mill-Għalqa tad-Dar.